Simulej, nil-għawkom eżizaxu Maltin u għawċin madwar Malta għal-lezzjoni għattini lezzjoni l-lejla fuq il-ġisem kontra l-ispirtu. Missi għaddis jitolbu miħaj, missi għaddis grazzi tal-kelma tijak, grazzi tal-Ispiritu Santu, grazzi mulejn titkompli tal-limna, tibnina u s-saħħaħna għal-glorja tijak fi Ġesu Kristu. Amen. Morru fil-ktib ta' Galatin kapitlu 5, dinja it-tini lezzjoni fuq il-ġisem kontra l-ispirtu. U s-sottotitolo huwa Minu fil-kontroll. Minu fil-kontroll. Il-ħajja tijak hija kontrollata mill-ġisem jew hija kontrollata mill-ispirtu. Morru fil-ktib ta' Galatin kapitlu 5, imma morru żewġ kapitlu lura, morru fil-ktib ta' Galatin kapitlu 3 l-ewwel. Ejdu Spiritu Santu, għallimni, iftaħ li moħħi u għamel fija xogħol u ħidma ġdida biex inkun iktar trasformat u nixbaħ li Sidi Ġesu Kristu. Galatians chapter 2, Galatin kapitlu 2. Skrittura popolari, isimawa aħwa. Vers 20, imma fil-Bibja Maltija ħanibda daqsxejn minn vers 19 l-aħħar biċċa ta' vers 19. Issa labt ma' Kristu. Issa labt ma' Kristu. Kolħat jgħida jekk inti ta' Kristu. Issa labt ma' Kristu. X'issa labt ma' Kristu? Pawlu qed jgħid issa labt ma' Kristu. Innotaw xi ħaġa malajr. Pawlu ma qalx id-dnub tiegħi issa labt ma' Kristu. Qal jien issa labt ma' Kristu. Għax ħafna Kristjani jaħsbu li meta sirt Kristjan inti tajtu dnub il-Ġesu. Ħadd dnub Ġesu. Issa tenki tani samel li rid. Mhux hekk nibqgħu. Inti meta rġejt lejn Kristu issa labt ma' Kristu. Inti issa labt ma' Kristu. Inti issa labt. Ma immaġinawk, ejja nimmaġinaw, ejja nużaw l-immaġinazzjoni. Int bħalissa suppost imsallab. Li kieku kellek tpenġi stampa tiegħek innifsek, inti fl-realm spiritwali tidher miexi dejjem imsallab. Int imsallab mhux dnubek, dnubek imħassar mhux imsallab. Think, Holy Spirit help us. I have been crucified with Christ. I have been crucified with Christ. I have been crucified with Christ. X'taħseb int? Jien imsallab ma' Kristu. X'idillek fuq di? Jien imsallab ma' Kristu. Fej sejjer illum? Jien imsallab ma' Kristu. X'ħadd iddeċiedi fuq dik il-biċċa xogħol? Jien imsallab ma' Kristu. Liema partit inti, liema kulur ta' partit? Jien imsallab ma' Kristu. Inti x'jidillek fuq dak u fuq dik? Jien imsallab ma' Kristu. Mela minn din il-frażi biss, kemm hawn Kristjani li nqalgħu minn mas-salib? Min ħajirrenja? Il-ġisem, il-jien, il-karnalità tiegħi. Il-karnalità hija żewġ affarijiet, jiġifieri il-karnalità letteralment dal-karne.
li jekk toqorsu tgħid u għandek il-karnalità tal-idejal tiegħek tal-opinjoni tiegħek x'taħseb intu x'idillek inti. Jew dik il-karnalità jew nkella Kristu. Jien imsallab ma' Kristu biex jien nibqa' msallab. Biex issa Kristu jinqala mas-salib. U ħa posti u jien ħad postu. Biex jien nibqa' msallab u l-ħajja li suppost qed ngħix jiena jibda jgħixha Kristu. Issallabt ma' Kristu. X'taħseb int? Spiċċa. X'inhi l-opinjoni tiegħek? Spiċċa. Meta ssefer inti, itlob il-Ġesu. Għidlu jorik kieku fejn imur. Kieku l-postijiet. Il-bieraħ kelli news kera. Raġel ta' 35 familja. Il-mara tiegħu kienu Paradise Bay. U Alla ta' ġanni zaqqi. Arla ħammur sa' toilet malajr. U wara ftit qalet kemm ħajdu mit-toilet dan. Marret u sabitu minn xugur mat-toilet. Mejjed. Jiddispjaċini ħafna meta tisma' stejjer bħal dawn. Għal number 1 35 sena u għadu żgħir ħafna. U tibda tgħid taf x'jiġini taf x'inhu l-ewwel ħsieb li jiġini hu meta nisma' stejjer bħal dawn. Min jaf fejn hu. U ovvjament Alla huwa l-imħallef mhux naħseb jiena fl-aħħar bel-aħħar ma jiswa xejn. Imma jista' jkollok ħiel meta inti tkun taf li persuna ta' tħajjita għax-xorb, għall-barijiet, għat-tipjib, għadda naħseb il-ġenna mar. Naf li Paradise Bay żgur. Xi darba inti ismawni, illum għaddi li ħsieb li nemmen li ġim mill-mulej. Kif Ġesu seta jiffaċċja dak is-salib? Ġesu mhux sparawlu meta. Ġesu ittorturawh ftit u da musijat jittorturawh. Kif irnexxielu jiffaċċja dik it-tip ta' mewt? Tirnejlek għax kien ilu miet ħafna qabel. Kien ilu mejjed ħafna qabel. L-aktar mod, l-aħjar mod li jiena u inti nistgħu niffaċċjaw il-mewt hija billi mutu qabel. Jekk aħna nkunu vera misalbin ma' Kristu. Darba kien hemm preacher R.W. Schambach. Ġieli smajtuh? Mighty man of God. Kont fil-meetings tiegħu jiena. Awesome. Darba kien hemm meeting ġewwa Upper State New York x'imkien ħafna snin ilu. U kien ħajamel meeting. U fil-meeting ġattinda kien ħajkollu nies ta' kull kulur. Nies bojot,
u nies skuri sewwa. U batulu ittra il-Kuskus Klan. U qalulu jekk inti ma tissegregahomx tagħmel is-suwa tal-jom għall-bajja tal-jom, niġu noqtluk. X'tagħmel kieku? Kif teħħendel jadik? Tafx qallhom? Qallhom ma tistgħux toqtluni. Qallhom jien diġà mejjed. Il-bniedem jibża mill-mewt għax għadu ma rafx tfisser tkun imsallab ma' Kristu. Waħda mill-affarijiet ftit ilu smajt xi ħadd jgħid it-terroristi dawk li morru u jitterrorizzaw it-tfal jaqtaw l-irjus ta' Kristjani li rajna fuqhom anke fuq televiżjoni news u anke YouTube sfortunatament. It-terroristi taf għaliex jitterrorizzaw in-nies għax huma tant konvinti li dak li qed jagħmlu ħajmorru l-ġenna u ħajmorru u jsibu 7 nisa verġni. Sewwa jew 72 verġni, 72 nisa. Naħseb għadda l-budget għamlu l-hom iktar. U daw, allura jiffaċċjaw il-mewt jekk imutu. Saħna nafu kemm huma omja u ġew arqda u kemm huma ipposseduti mimlija bid-demonju. Imma l-bniedem li jaraf li huwa diġà mejjed ma jibżax imut. U mhux qed ngħidilkom ma jibżax imut jiġifieri il-mewta naturali tiegħek, ma jibżax jeleb, ma jibżax jiffaċċja dak li għadu jġiblu kontra tiegħu biex jipprova jkissru. Għax l-għadu jaħdem biss fuq dawk li għadhom ħajjin, fuq dawk li għadhom mejtin, ma jistax jaħdem. Il-mejjed ma juħux għalih. Il-mejjed ma jerx. Il-mejjed ma jidajx. Il-mejjed m'għandux vizzji żiena. Il-mejjed jekk jara mara ħelwa u kera ma tagħmilx differenza għax ma jħares la jattini darba. Il-mejjed ma jipprovax jagħmel lura vendikazzjoni. Il-mejjed mhijiex ixxu daw l-affarijiet għalih għax issallab ma' Kristu. Ixxu jekk jiena tiħajjal dal-ġisem. U hawnhekk Pawli jgħid issallabt ma' Kristu u ngħix. Imma mhux iżjed jien. Iżda jgħix fija Kristu. Il-ħajja li issa ngħix f'dan il-ġisem qiegħed ngħixha bil-fidi fl-iben ta' Alla li ħabbni u ta' lilu nnifsu għalija. Jew nkella dik tfisser letteralment. Jiena qed ngħix fil-ġisem imma mhux iktar jien qed ngħix imma huwa Kristu li qed jgħix minn floki u qed juża dan il-ġisem. Hekk tfisser dik. Allura l-mistoqsija li l-mulej qed jagħmel lilna llum min hu fil-kontroll. Id-deċiżjoni ta' ħajtek kuljum min jagħmelhom? Kristu? Kristu fik? Jew int il-karnalità tiegħek. Fejn tmur, kif titkellem, min dawk id-deċiżjoni ta' tagħmelhom? Inti x'taħseb inxidilek inti l-karnalità tiegħek? Jew Kristu li possedilek ħajtek u jibda jiddi Kristu minn ħajtek, jibda jidher il-frott tal-Ispirtu minn ħajtek. Morru fi ktib ta' Galatin 5.
vers 16. Halleluja. Jiena ngħidilkom imxu fl-ispirtu u taqgħux għal passjonijiet tal-ġisem. Mela sena trid, imxu fl-ispirtu u taqgħux għal passjonijiet tal-ġisem. Se jekk il-ġisem, għajsa saħwa. Xi darba mortu intom xi ċimiterju? Provajt toqgħodu tajruh il dak li hemm midfun. Għamalikom u intikom xi daqqa ta' ponġajnitkom? ħalih. Jo forsi għalek minix ħaneċ il-knis iktar. M'għandix dubju. ħammu ximkien ieħor fejjieta maw l-ġisem. Isi Alla jkun qed jiddilja miegħi u miegħek. Intom taf li Alla tittestjakom kontinwament. Alla ma jittestjak qatt fil-ġisem, Alla jittestjak fl-ispirtu. U jittestjak mhux biex ikissrek, jittestjak biex jimmaturak. Ismawni aħwa, ununk li jiena u inti ngħidu kemm aħna Kristjani tajba, tidher kemm min Kristjan tajjeb meta tkun għaddej mit-test. Hemmhekk tidher x'tip ta' Kristjan jirrefletti fik. Mhux għax niġu l-komunità għalkemm hija parti mill-mixja ta' Kristjan li nixxierku. Mhux għax naqra l-Bibbja biss għalkemm hija ma tistax tgħix fl-ispirtu mingħajr ma taqra l-Bibbja. Imma meta jien qed niġi ttestjat, min jirrispondi? Gordon jew Kristu? Dik ir-risposta kieku Kristu jgħidha jew kieku Gordon jgħidha. Imma x'inti pastor kif titkellem dejjem? Sa nifti, alright, ħanagħmluha ċara. Jekk kien ngħidlek xi ħaġa, jew Kristjan ieħor xi ħaġa. Kristu kieku kien x'in jgħidlek. Pereżempju llum xi ħadd brother qalli saqsini, qalli pereżempju għalli brother partikolari għalli ilu biex jiġi l-fellowship. Kull darba jgħid jiġi l-fellowship. U jgħid dejjem ħajġi l-fellowship u nipprova mur għalli xorta ma jiġix il-fellowship. Għalli sada għalli da Kristjanu. Għatlu x'idri ngħidlek? X'idri ngħidlek għalbi x'tibta Kristjanu huwa? Għatlu x'idri ngħidlek kemm hu Kristjan tajjeb u kemm hu fidil u jabdil l-alla. Għalli le hu mhux kulħadd jaf kieku Kristu kif jaġixxi. Infatti laqqas għandek bżonn tkun taf, issa tużawx di bħala skuża biex ma taqrawx il-Bibbja, imma laqqas għandek għalfejn tkun taf ħafna Bibbja. Żomm moħħok, Kristu di kieku, kif jagħmilha? Kieku Ġesu kif jitkellem? Kieku f'di sitwazzjoni Ġesu kif jaġixxi? U inti iktar ma tħalli lil Kristu jitkellem minnek, jaġixxi minnek, jirraġuna minnek, tibda aktar li l-ġismek tgħidlu shut up. Ħalli l-Kristu jitkellem. Ħajjiddi Kristu għax jien. Għalhekk ma xi ħadd darba saqsieni, inti x'inhi l-opinjoni tiegħek pereżempju fuq daw it-tip ta' nies u dit tip ta' ħajja? M'għandix tagħni opinjoni jien. M'għandix opinjoni fuq dik. Nista' ngħidlek xi jgħidlek Kristu? Inti x'jidillek fuq dak? Nista' ngħidlek jgħidlek Kristu. M'għandix opinjoni fuq dik iktar. Inti x'jidillek fuq dawk li huma poġġuti? Ma ngħidlek x'jgħidlek Ġesu. Inti x'jidillek minn dawk li jinnaf jiżżablu. Għadha fil-Bibja di Galatin. Għanelek xieħlek Ġezuma. Isimawni, titneħliskom bil-lejla, għamilkom mass deliverance issa. You're delivered. Tibqawx tejdu x'taħseb int. Tibqax tejdu l-om n-nisa x'ek naħseb jien. Xala bibi x'taħseb int. Jekk int ta' Kristu,
Int trid titkellem, daqsi kieku Kristu nnifsu qed jitkellem. Irid jaġixxi daqsi kieku Kristu nnifsu qed jaġixxi. U jekk tiżbalja, hemmhekk lajd minn fuq is-salib ħana ġew poġġi lil nnifsu s-salib. Jiena u inti aħwa m'għandniex iktar opinjoni dan. Inħobb ngħidha di, id-diska ta' Frank Sinatra, I did it my way, kissirta. Isma' ftit minuti oħra u nitolbu. Vers 17. Il-passjonijiet tal-ġisem, jew ħanamlu hekk, il-passjonijiet tal-persuna li għadu mhux imsallab huma kontra l-Ispirtu Santu. U l-Ispirtu Santu huwa kontra dak li għadu jaġixxi skont il-ġisem. Dawn it-tnejn huma kontra xi xejn biex ma jħallukomx tagħmlu dak li tixtiequ. Jekk lilkom imexxikom l-Ispirtu Santu, m'intomx taħt il-liġi. L-emejjel tal-ġisem huma magħrufa. Iż-żina. X'inhi l-kelma żina? Il-porneja. Kelma żina tfija ta' ħafna. Jaqgħu ħafna affarijiet. Żina, pornografija. Sess barra miż-żwieġ. Li tkun miżżewweġ tmur ma' mara oħra jew ma' raġel ieħor li mhux li inti miżżewġa miegħu jew magħha. Żina wkoll jaqgħu taħta l-abbużi sesswali ta' tfal. Iż-żina taqa' taħta wkoll il-prostituzzjoni. Dik kollha parti mill-kelma żina, porneja. Mela, iż-żina, il-faħx. Il-faħx hija tbaħħrit, jiġifieri, meta tilkom jiżżablu dik tfisser ġa faħx. Xi tfisser żablu? Nies, pereżempju, ħalli nsemmilkom li aħna Malta popolari ħafna, li grazzi mulej il-Covid għal-menu servedna qata ġita għalli. Il-marċi ta' wara l-istatwa u t-titolari. Kulħadd fis-sakra, nofsa marweni, jekk mhux id-drogati, dak huwa faħx. Dak huwa faħx. Dak huwa l-faħx. Ħajja ta' ix-xalleral. Ħajja bla kontroll. Ħajja li jagħmlu nies li verament jagħmlu għar mill-annimali. Dik faħx. Nuqqas ta' rażan il-viri, inkelma nuqqas ta' rażan fisser il-viri. Li inti bla kontroll, bla limiti. Dak kullu li ġiva li dejk, tagħmlu. Issa min huwa suppost imsallab u li huwa mimli bl-Ispirtu Santu suppost jikkontrollah Kristu. Għalhekk il-mistoqsija tal-messaġġ lejla huwa min hu fil-kontroll. Għax aħna nitkellmu il-ġisem kontra l-Ispirtu. Amen? Min hu fil-kontroll? Idolatrija. Issa għandek l-idolatrija li l-Knisja Kattolika ta' Ruma mimlija biha. L-idoli, statwi, ibusuhom, jillustrawhom, ibusuhom, jerġgħu jillustrawhom mbagħad jerġgħu ibusuhom. Nispera tjagħmluhom sanitizer wara. Jew forsi dawk imbergin, forsi. Jew nkella jġorruhom fuq darhom. Dak hija idolatrija mod. Però ma dak għandek l-idolatrija. Pereżempju, meta inti il-kelma idolatrija tfisser li meta inti tpoġġi xi ħaġa fil-post ta' Alla, allura la poġġejtu fil-post ta' Alla, sar qabel Alla. Mela l-boyfriend jista' jiġi idolu. Il-karozza, ix-xogħol, il-karriera, il-flus. Pastor, jekk ngħidulhom li jien Kristjana, ma kemm jaqlawli. Mela l-ħbieb saru idoli. Dak kollu li jieħu post Alla sar idolu. U inti tissejjaħ idolatru. Kemm nintaqa' ma' nies għax pastor qed naħdem. Sa nafsid. X'ġifieri taħdem? Inti qed taħdem jew qed iħaddmuk. Jew qed iħaddmuk u jaħdmuk ukoll.
Mela la xogħol qabel Alla, inti idolatru. Allura tgħid li ma naħdimx, ara ma jfettillekx. Trid taħdem, għax iskrittura tgħidlek laqqas jisħoqlok tiekol jekk ma taħdimx. Imma allura minn ġimgħa sħiħa. Il-ħin tal-mulej tmur taħdem fuq part-time. Inti idolatru. Qed poġġi dak li huwa Alla il-xi ħadd ieħor qablu u Alla taf xejlek hu. Ma jkollok l-ebda l-ieħor qabli għax jekk ikun qabli mela mhux jien iktar Alla. Issa dik il-ħaġa jew dak il-persuna jew dak ix-xogħol jew dak il-karriera jew dak il-hobby dak issa Alla. Għax l-Alla huwa dak li ntaqdi. Lil min taqdin. Lil min qegħdin. Anka ix-xogħol tiegħi sekolari jekk jiena naħdem f'kumpanija, jekk jiena naħdem f'uffiċċju, jekk jiena naħdem ġo farm, naħdem fejn naħdem, il-boss mhuwiex ta' fuqi, il-boss huwa dak li Alla uża biex iġib il-paga minnu. Ma jnaqdi lil Alla. Il-boss huwa Kristu. U qabel Kristu ma jiġi ħadd. Ħadd. Is-seħer, praise and worship timeju. Is-seħer, x'inhu s-seħer? Nixtieq niftaħ aktar fuq għadi. Is-seħer hija il-kelma witchcraft. Għamilna xi 5 jew 6 messaġġi fuq is-seħer biss. Is-seħer fid-dar tal-Alla. Morru simgħuhom. Imma l-kelma seħer hawnhekk hija parti mill-opri tal-ġisem, jiġifieri l-kelma seħer, ismgħuni aħwa. Hija meta inti qed tuża il-manipulazzjoni, kulħadd jgħid manipolazzjoni, biex tieħu minn xi ħadd ieħor dak li trid għall-egoiżmu tiegħek. Ma qed timmanipula. Naf għandek nies dejjem jitkellmu jaħseb titħassarhom. Għandek irġiel jimmanipulaw jintimidaw il-mara. Għandek nisa jintimidaw il-żwieġhom. Għandek aħwa jintimidaw l-oħrajn madwarhom. Dik hija l-kelma seħer. Dawn huma kollha opri tal-ġisem aħwa. Korla, issa hemm ir-rabja ġusta jgħidula, l-rabja qaddisa li tara xi ħaġa ħażina iddejqek. Anzi, itqallak fl-ispirtu. Però mbagħad jekk inti tip ta' persuna ħin kollha taqbiżlek għax jien taqbiż li pastor. Ftakar li inti msallab, ma tistax taqbiżlek qalbi. Għax inti mejjed, il-mejjed ma taqbiżlux. Invidja ġifieri ejra. Envy ejra. Fil-ġisem ta' Kristu taf kemm hawn ejra aħwa. Sokor tisker. Dbaħrit. U ħwejjeġ bħal dawn, nwissikom bħal ma wissejkom qabel. Min jagħmel dawn ħwejjeġ ma jirġi salta Alla. Il-frott tal-Ispirtu huma l-imħabba, jiġifieri min huwa kontrollat bi Kristu, isimgħu wara. Min jikkontrolah Kristu, min jikkontrolah l-Ispirtu Santu f'ħajtu, x'jagħmel? Iħobb. Jimxi fl-imħabba. Iħobb lil min jgħajru. Iħobb lil min jagħmillu d-deni. Ma jfissirx li ma jħoss, imma dak il-ħass huwa msallab. Dak il-ħass ma jiddeterminalix id-deċiżjoni tiegħi. Qabel ngħid ouch. Imma dak ma jiddeterminalix l-outcome tal-għażla tiegħi. Lena, min jimxi fi Kristu, min jħalli l-Ispirtu Santu jmexxih, jimxi fil-lena. Għajlkom aħwa, tiġi neħsib bħalissa. Meta inti jkollok ħbieb jgħidulek, ma qed tmur hemm int? Ma int dak. Number 1 intom ta' Kristu mhux tiegħi. Sewwa, imma apparti minn hekk, il-fatt li jagħmlukom hekk, taf x'qed jagħmlukom? Taf x'qed jagħmlukom? Qed jippruvaw jimmanipulawkom. Kristu l-Bibja tgħidlek Galatin kapitlu 5. Għalhekk ġi u ħaleskom biex inkom tkunu liberi u meħlusa, tħallu l-ħadd jimmanipolak iktar. Fis-sem Ġesu Kristu. Il-ħniena, it-tjieba u l-fidi, il-ħlewwa, ir-rażan,
kontroll fuq il-nifsek, dawk li huma ta' Kristu, salbu ismawa, salbu l-ġisem, dawk li huma ta' Kristu, salbu l-ġisem bil-ġibdiet u l-passjoni tiegħu. Mela na inti l-lejla, il-mulej tgħidilna għejxu msalba. Għejxu msalba. Ħalli l-Ispirtu talla, il-qawwa talla tidher fik, tidher minkom. Jiena u inti aħwa, ħanilkom ħaġa. Ħanżel naqra hawnhekk illum. Mokkoma. Fin-natural, jiena u inti m'għandna xejn x'nagħtu d-dinja. Id-dinja m'għandu bżonnok. Inti ma tista' tagħti xejn lid-dinja. M'hemm xejn li inti tista' tgħin id-dinja fiha. Imma jekk tħalli l-Kristu jiddi fuqek u jiddi minnek, inti titrasforma d-dinja. Halleluja. Meta jgħidu li jien m'għandi bżonnok, jgħidulhom għandek raġun. Vera, m'għandhom bżonnok. Imma għandhom bżonn il-dak li għamar fija. U dak li għamar fik irid joħroġ u jimmanifesta bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Ħalli tfejqu il-morda, teħilsu l-imjasrin, tagħtu t-tama għal dawk li qataw qalbhom. Halleluja, u tagħtu l-ħajja ta' dejjem u toffru l-imħabba li jista' jagħti biss. L-pastor, l-mara, l-ebda raġel, l-ebda Kristu biss. L-Iskrittura tgħid fil-Ktieb tar-Romani kapitlu 8 dan huwa suġġett hemm ħafna xi tgħallem dan. Però għalkemm xi wħud minnkom xi kultant tgħidu li proset ta' dik il-kelma pastor u thank you tal-inkoraġġiment għax ukoll nieħu pjaċir bih inkoraġġiment jien bħal kulħadd, però jekk aħna rridu naraw Malta tinqaleb kif Kristu jrida. Il-potenzjal tiġa jeżisti. Il-potenzjal tiġa jeżisti. Il-qawwa tiġa teżisti. Il-possibilità tiġa teżisti. Edha fik. Jekk inti ta' Kristu. Issa kemm ħadħallih jiddi minnek. Għada meta tmur fuq ix-xogħol. Għada meta tintaqa' ma' wliedek. Għada meta tintaqa' ma' tal-familja. Kemm ħadħalli lil Kristu jiddi fik. Għax min għandu l-Kristu u min jgħix għal-Kristu sallab ġismu ma' salib. Xi kultant ikolli għabtit nirritalja, xi kultant ikolli għabtit nagħti tajjira lil xi ħadd left, right and center. Imma l-mulej fakkarni, shut up, you're dead. M'għandekx opinjoni inti iktar. X'ti trid? Tiżvoga biex imbagħad tgħix kemm tħossok ħażin u maqtuħ mill-preżenza t'Alla, jew trid ibqa' hemm imsammar. Ħalli Kristu jiddi minnek. Halleluja. U hija possibbli. Hija possibbli. Mhux qed ngħidilkom fil-ġisem mhux faċli da. Anzi fil-ġisem hija impossibbli. Imma fl-Ispirtu, bil-qawwa ta' Kristu li jagħmar fik, hija possibbli. Alleluja. Ejn itolbu. Baxxi raskom li tolbu flimkien. Tkellem mal-mulej. Fejn hemm f'ħajtek deċiżjonijiet li hemm bżonn tieħu? Deċiżjonijiet li qed tagħmel wara tgħidlek uj dawk kieku jiena ma nagħmilhomx. Kliem li inti titkellem kieku Ġesu jgħidlek jiena dak mhux kliem ibni. Dak kliemek. Kieku mhux jien kien jitkellem. Fejn qed tmur ma' min qed tagħmilha. Dawn huma affarijiet għax jiena u inti
ħajjitna m'għadix tagħna. Infatti, laqqas għandek xtampija. Għax ħajtek miet ħajba l xejn. Hija ħajtu fik li hija s-salvazzjoni tad-dinja. Jien bħajti bit-tajjeb kollu tiegħi u l-ħadin kollu tiegħi, xorta ma stajtx insalva lil nifsi, għasibha kemm sa salva l-ħadd ieħor. Imma jekk inħalli l-Kristu jiddi minni u niftakar kull jum jien imsallab mas-salib. Spiritu Santu fakkarni. Spiritu Santu fakkarni. Aħwa u nispiċċa b'di. Il-ktib ta' Romani, sew kapitlu 8 u anka fil-ktib ta' Ġagbu u anka fil-Korintin, Pawlu jgħid li l-qawwa tal-qawmin ta' Kristu tidher f'dawk li mietu ma' Kristu. Id-dinja tistenna lilek u lili biex aħna ngħixu msalbin għalina u bal-ħajja ta' Kristu tiddi minna. Qegħdi talba warajja minn qalbek illum jekk inti sew jekk inti għallum l-ewwel darba hija taw. Tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu vera. Jew nkella inti ġa għażilt il-Kristu f'ħajtek u tgħidlu mulej illum jiena simbolikament ħanara li l-nifsi msallab mas-salib ta' Ġesu. Għax bekk biss nista' nirbaħ fuq il-biża, fuq il-mart, fuq il-depression, fuq in-nuqqas ta' maħfra, fuq lejra li oħti jew lejħija jew dik ta' faċċata jew dak ta' fuq ix-xogħol. Kristu dawn l-affarijiet ma jagħmilhomx. Sinjal li għadni ma ħadx posti fuq is-salib. Għalhekk tkellem għal mulej issa sejdlu mulej grazzi tas-salib tiegħek. Inti s-salabt fuq is-salib għalija. Permezz tas-salib qaddis tiegħek ħfirt li d-nubieti kollha. Ġesu, inti mitt biex jiena nista' ngħix mhux iktar għalija imma għalik. Ir-renja int f'ħajti. Ikkontrolla li int ħajti mulej. Mhux jien, mhux dal-ġisem, l-ebda persuna oħra, imma int mulej. U bik fija ix-xitan m'għandu l-ebda aktar ħakma fuqi. M'għandu aktar l-ebda jett fuq ħajti. Id-dnub m'għandu l-ebda aktar seta fuqi. L-ebda saħta ma tista' taħkem fuqi. Għax jien mejjed għalija nifsi, imsallab ma' Kristu u ħaj bil-qawwa tal-qawmin u l-qawwa ta' Kristu l-xoxt. Ġesu, id-dinja mhux li għandha bżonn, imma għandha bżonn lilek. Bil-grazzja tiegħek u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu mulej qaddis. Iddi jint minni. Immanifesta lilek innifsek. Bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Aħfilli fejn inqastek. Grazzi tal-li terġa' tagħtini ċans ieħor. Irrid ngħix għalik mulej. Anzi, irrid lilek tgħix ħajti. U tgħix u tiddi int minni millum il-qoddim. Il-kull meweġġani jien naħfirlu għax inti ħfirt li dinja kollha mulej. Il-min ħajr għalija birku. Il-min għajjarni u insulentani
il-min għalaq lajja fuqi. Berikom mulej. Jien ma nafx nħobbhom, imma bik fija nirrelisja l-imħabba tiegħek li hemm fija fuqhom. Ħalli l-istess imħabba li inta għallejtni niskopri fik, hekk jiskopruha dawn in-nies kollha mulej. Grazzi ta' kull qatra dem prezzjuża li inċarit tarija. Millum il-qoddim ma rridx inħalli lil dan il-ġisem jirrenja aktar. Imma rrid lilek Kristu Ġesu Re tirrenja fuq ħajti u tirrenja minn ħajti għal glorja tiegħek Missieħ. Amen. Halleluja. Grazie Ġesu. Halleluja. Grazie Jeżis Aħwa tal-li kontu magħna llum. Jalla din il-kelma missidilkom qalbkom u tagħtikom il-grazzja li tibdew ħajja ġdida vittorjuża fi Kristu. Narawkom